Ma tidirx li jisabiħa. Dawn kienu l-kummenti tad-deputat Laburista Franco Merċieqa meta mistoqsi dwar x'jaħseb dwar l-iskandlu ta' Strada Żekka, li ma skandlu seħ fid-Dipartiment tal-Artijiet li jaqa' taħt il-Prim Ministru Joseph Muscat. Ovvjament kif jienu fil-gazzetta ma tidirx sabiħa. Klim simili kellu l-Ministru Evarist Bartolo li meta mistoqsi jaqbilx li l-Gvern jagħmel lil xi ħadd miljonarju mill-lum għal-għada kif għamel fl-iskandlu ta' Strada Żekka għalhekk. Persuna isir senjor minn flus il-poplu mill-lum għal-għada taqbel magħha? Ċertament li lew. Anke l-wib tal-Grupp Parlamentari tal-Partit Laburista Godfrey Farrugia kellu kliem jibes għal dak li seħħ fl-iskandlu ta' Strada Żekka. Skandlu li sar fid-Dipartiment ta' Kastilja. Jiena ma naqbilx ma' affarijiet li huma skorretti, jekk hemm l-iskorrettezza huwa ħażin, hija xi ħaġa li jiena żgur ma nappoġġjax. Min-naħa l-oħra, il-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici għażel li jiddefendi dan l-iskandlu u rrepeta dak li qalu fid-difiża tagħhom Joseph Muscat u Michael Falzon. Il-Gvern kif taf talab li jisru mhux inkjesta waħda ma' tnejn u l-istess mod l-Onorevoli Michael Falzon laqa li jkun hemm l-investigazzjonijiet li jkun hemm bżonn waqt li qal li dak li sar huwa skont il-provvedimenti tal-liġi. Mela jiena bħal kulħadd qed nistenna risposti u konna eżitu ta' il-fatti kif ġraw. Min-naħa l-oħra kemm id-deputat Laburista Manuel Mallija kif ukoll il-Ministru Michael Farrugia li kien segretarju parlamentari tad-Dipartiment tal-Artijiet meta seħħ l-iskandlu tal-Caffè Premier li fih kien involut direttament il-Prim Ministru għażlu li ma jwiġbux. Xtaqt insaqsik jekk taqbilx mal-mod kif inbieħed il-proprjetà fi Strada Żekka. Insaqsik jekk taqbilx li mistoqsija żgħira mhux ħandewmek.